23 sena ta' kunsill lokali mmexxi minn maġġoranza nazzjonalista fl-Iklin issarfu f'differenza pożittiva bris ir-residenti. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara oħra li qed jagħmel ta' kuljum fil-lokalitajiet fejn qed ikun jista' jara bajnejh u jħoss bidejh dak li jaraw u jħossu ta' kuljum ir-residenti u l-komunità kummerċjali. Fil-fatt Adrian Delija nnota kif kienu ħafna dawk is-sidin tal-ħwienet li kummentawlu pożittivament dwar l-ambjent li rnexxielu joħloq il-Kunsill Lokali fl-Iklin. Minnaħa tagħhom residenti li tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista fit-toroq faħru l-mod kif il-Kunsill qed jagħmel differenza pożittivament. Fost l-oħrajn billi japplika u jgawdi minn fondi Ewropej, fost l-oħrajn anke fit-twettiq ta' proġetti ta' toroq u bankini. Barra minn hekk il-Kunsill jorganizza qatt attivitajiet bħal Festa Fjuri. L-Iklin hija lokalità fejn il-Partit Nazzjonalista issa ilu għall-aħħar 23 sena immexxi il-Kunsill tagħna. Priorità assoluta li nipprovaw nakkwistaw fondi mill-Unjoni Ewropea b'suċċess anke biex saru diversi proġetti fuq it-toroq rurali ġewwa l-Iklin, ħadd pjaċir inkun naf ukoll li din kienet inizjattiva. Jorganizzaw u allura il-mod ambjentali kif il-Kunsill qed jagħti priorità il-Festa Fjuri, interessanti li sirt naf ukoll pereżempju li iqasmu 14,000 xitla lil dawk li huma residenti. Dawn l-inizjattivi juru kif Kunsill li jkun qed jaħseb jippjana, jaħdem bil-għaqal u jagħti l-prijorità ambjentali wkoll billi jeduka u jinċentiva l-lokalità li fiha jkun qed imexxi. Akkumpanjat mis-sindku, il-kunsilliera u kandidati tal-Kunsill Lokali kif ukoll mill-Viċi Kap għal-ħidma fil-Parlament David Aġus, mid-Deputat Beppe Fenikadami u mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li b'dawn iż-żjarat qed ikompli jkollu l-okkażjoni jiltaqa' mill-qrib man-nies biex jisma' anke tħassib tagħhom. Fost l-oħrajn dwar it-traffiku li problema f'din il-lokalità wkoll bir-residenti qed ikomplu jsibu ma' wiċċhom sfidi kbar għal parkeġġ. Kien għalhekk li l-Kunsill Lokali identifika siti fejn jistgħu jsiru parkeġġi għalkemm il-Gvern baqa' ma tal ebda risposta. Din kull fejn qed imorru qed insibuha bħala waħda mill-concerns prinċipali. Il-management plan tat-traffiku tal-Gvern li ma jeżistix u l-parkeġġi f'ebda l-kwalità li l-Gvern mwet jiddeċiedi li jagħmel investiment fihom. Adrian Delija temm billi qal li jemmen li s-soluzzjonijiet qegħdin hemm u l-Kunsilli Lokali qed jagħmlu dak kollu possibbli, iżda l-Gvern qed jibqa' ma jimpenjax ruħu bl-ebda mod. Appella biex dan kollu jiġi indirizzat mill-aktar fis fil-waqt li tenna l-weda tal-Partit Nazzjonalista li hija din bħala waħda mill-prijoritajiet fil-lokalitajiet tagħna.